Se jiġi projbit li l-paga tingħata fi flus kontanti u bekk trid titpoġġa bil-fors f'kont bankarju. Dan ngħid ċirkostanzi straordinarji fejn il-pagament jista' jsir permezz ta' ċekk li jiġi mserraf fil-bank. Dan bilan li jiġi eliminat l-abbuż fuq il-post tax-xogħol u għalhekk il-jeddijiet tal-ħaddiem ikunu aktar protetti. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej laburista Robert Abela waqt li kienet jiġi intervistat minn 3 ġurnalisti indipendenti. Avviż legali illi se jkun qed jipprojbixxi illi l-pagi jitħallsu b'cash. Millum il-qoddim, jiġifieri mal-mument li dan l-avviż legali jidħol fis-seħħ fil-jiem li ġejjin, il-pagi jridu jitħallsu ġewwa l-kont bankarju. Jiġifieri b'direct debit minn min iħaddem lill-impjegat jidħlu fil-kont bankarju. L-eċċezzjoni se tkun f'ċirkostanzi eċċezzjonali illi l-paga tista' titħallas b'ċekk. F'din l-intervista Dr. Abela semma kif il-Gvern investa fis-suq tax-xogħol, fosthom biżieda fil-paga minima nazzjonali, diversi ftehimiet soċjali u tnaqqis tat-taxxa li huwa mistenni jitħabbar fil-budget għas-sena d-dieħla. Tkellem ukoll dwar in-nuqqas taqbil bejn l-MUT u l-MCAST fejn qal li dan jista' jissolva bid-dialogu mal-mejda. Meta mistoqsi dwar it-trasport u traffiku il-Prim Ministru tkellem dwar diversi inċentivi li ingħataw filwaqt li wieħed li se ssir aktar ħidma, mhux biss dik imsejħa short term iżda anke ħidma fit-tul. Niddiżinċentiva billi nintroduċu piżijiet ġodda mhix il-politika li tant nemmen fiha. Jiġifieri nifhem li għandek pajjiżi barranin illi introduċew prinċipji ta' pay per use għall-argument, qatt ma minna fiha bħala gvern dik il-politika. Jiġifieri l-politika tal-kastik dejjem emmint illi riżultati negattivi u riżultati morri tagħtik.